Fi kliem il-President ta' Malta George Vella quddiem il-kriżi li ġabet f'pajjiżna l-frodi tal-isptarijiet irridu nħallu l-qrati jaħdmu u hu bħala President ma jistax jikkummenta politikament dwar dan l-iskandlu. Hija din it-tweġiba li ta' fil-programm Net Live meta l-ġimgħa li għaddiet kien intervistat fil-Palazz ta' San Anton hekk kif issa risqalejn tmiema il-Presidenza tiegħu. George Vella naqas milli jikkummenta direttament fuq is-serqa ta' Vital u Stewart għaliex stqarr li l-President ma jistax jiċċensura l-Eżekuttiv. Hemm inkjesti li għaddew u rrappurtati, hemm kwistjonijiet għaddejjin ġol qrati u il-President għandu jħalli l-qrati u l-istituzzjonijiet regolatorji li għamlu d-deċiżjonijiet tagħhom. Din l-importanti. Il-terminu tal-President Vella jintemm fil-bidu ta' April, sa issa għadu ma tressa ebda isem min se jkun jew tkun is-suċċessur tiegħu li hu żguru li George Vella determinati li ma jibqax fil-palazz. Ovvjament m'għandi l-ebda ħsibijiet li ningaġġa ruħi li nerġa' nkun kif naqbad marbut. L-intervista ma' Net Live ifukat fuq diversi temi mill-ambjent tal-abort għall-standards fil-politika u anke għawdex fejn hawnhekk il-President stqarr li rridu nkunu sensittivi għaċ-ċokon ta' din il-gżira. Jiena ma nixtieqx li għawdex jibqa' presepju għax l-iżvilupp tiegħu irid jagħmlu. U di ħafna jaqblu fuqha. Imma irid ikun hemm żvilupp intelligenti. Ngħidu isma' hemm dak li ngħidulu l-carrying capacity. Dal-pajjiż dil-gżira tieħu daqshekk. Hemm saturation point kemm tista' żżid iktar residenzi, bini, mux jien irid ngħidu. Mistoqsi dwar il-kritika li ssir rigward ċertu istituzzjonijiet li jiġu deskritti bla snien, George Vella għażel ma jikkummentax, ma weġibx lanqas dwar il-livell tal-politiċi llum il-ġurnata u l-standards fil-politika.